Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. 3 temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-Ispiritu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem il-Mulej nagħtikom merħba għal din il-laqgħa tagħna mal-Mulej. Speċjalment lilkom li ma tistgħux toħorġu minn djarkom, morda, anzjani u persuni oħrajn li għal raġuni jew oħra jinsabu ġewwa. Dil-qudiesa qegħdin nibdew b'dan l-innu sabiħ u qalb ħanina, il-qalb qaddisa ta' Ġesu. Illum il-Knisja tagħmel it-tifħira ta' Santa Margherita Maria Alacoque. Din kienet soru Franċiża li għexet fis-seklu 17, mietet fl-1690 meta kellha 43 sena, u din kellha diversi mumenti fil-ħajja tagħha, mumenti mistiċi meta Ġesu derilha u urija il-qalb tiegħu. U Ġesu jgħidilha hemm qalb li tant tħobb il-bnedmin. Imma kemm hemm bnedmin li ma tantx iwieġbu għal din l-imħabba. U għalhekk għandek is-sejħa int għalilha Ġesu u anke lilna biex aħna nagħmlu riparazzjoni, tpattija biex il-qalb li mhix dejjem maħbuba ta' Ġesu aħna nħobbuha. Santa Margherita Maria kienet tgħid li minn din il-qalb imqazza bla qiegħda jfawru 3 nixxijat. L-ewwel waħda hija n-nixxija ta' ħniena għal midinbin li twaslilhom l-ispirtu ta' soba u ta' penitenza. It-tieni waħda hija n-nixxija tal-imħabba għall-għajnuna ta' kull min hu fil-ħtieġa, l-aktar għal dawk li qegħdin ifittxu il-perfezzjoni. It-tielet nixxija hija n-nixxija li minnha jfugu l-imħabba u d-dawl għall-ħbieb ta' Ġesu li laħqu l-perfezzjoni. U din il-qalb qaddisa tgħidilna Santa Margherita Maria Alacoque hija baħar bla qiegħ ta' kull ġid li fih il-fqar jistgħu jitfgħu l-ħtiġijiet kollha tagħhom, hija baħar bla qiegħ ta' kulena li fih għandna nitfgħu id-dwejja kollha tagħna, hija baħar ukoll ta' umiltà li jarra il-bluwat kollha tagħna. Fuq kollox baħar ta' ħniena
għall-imsejknin, baħar ta' mħabba li fih nitfaw il-faqar kollu tagħna. Ejjew narfu nuqqasijiet tagħna nindmu minnhom biex hekk nitħejjew tajjeb għal din il-quddiesa. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Imlina mulej dik il-qawwa spiritwali li inti tajt bidejk miftuħa lil Santa Margherita Marija Alacoque biex iseħħilna narfu l-imħabba ta' Kristu li tisboq kull erf u nimtlew bil-milja kollha ta' Alla. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu m'intomx taħt il-liġi, l-emejjel tal-ġisem huma magħrufa: żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġilied, għejra, kollha, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, dbaħrit, u ħwejjeġ bħal dawn. Inwissikom bħal ma wissikom qabel. Min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli nimxu bl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Min jimxi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu. Lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. U bħal siġla mħawla ħden ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien, min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien, min jiġi warajk mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħallsu d-diċmi fuq in-nanieħ u l-fejġel u fuq kull xorta ta' xejjex. U mbagħad għal dik li ġustizzja u maħabba ta' Alla tħallu kollox għaddej.
dawn kien imiskom tħarsu mingħajr ma tħallu l-oħrajn barra. Ħażin għalikom intom il-Fariżej, intom tħobbu s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u min iselmilkom fil-pjazzezz. Ħażin għalikom, qiskom l-oqbra li ma tarafhomx u n-nies tgħaddi minn fuqhom bla ma tintebaħ bihom. Qabeż wieħed mill-orrif tal-liġi u qallu Mallem, b'dan li qiegħed tgħid qiegħed tajjar lilna wkoll. Qallu Ġesu, ħażin għalikom ukoll intom l-orrif tal-liġi. Intom tabbu n-nies b'tabijiet li bil-kemm wieħed jiflahom u li intom stess anqas b'saba' wieħed ma tmissuhom. Il-kelma tal-mulej. it-tifħil lilek Kristu. Ġesu għalfejn kien iċċanfar lill-Fariżej ta' spiss. Il-Fariżej ma kinux xi nies ħżiena, kienu nies li kienu jafu l-liġi ta' Alla, kienu jippruvaw josservawha, jippruvaw jgħixu ħajja tajba bħalma ħafna minna nippruvaw ngħixu ħajja tajba. Mela għaliex iċċanfarhom Ġesu? Għaliex xi kultant il-Fariżej kienu jesaġeraw jew inkella kienu jaqilbu l-affarijiet rashom l-isfel. X'jiġifieri? Kienu lesti josservaw liġi żgħira mhux importanti sal-iċken dettall. U mbagħad jinsew xi ħaġa kbira u importanti, pereżempju kif smajna Ġesu jgħid illum stess, intom tħallsu d-diċmi ġifieri wieħed minn kull 10 bħal taxxa. Intom tħallsu d-diċmi fuq innan nieħu l-fejġel, ħxejjex, u fuq kull xorta ta' ħxejjex. U mbagħad għal dik li hija ġustizzja u mħabba ta' Alla tħallu kollox għaddej. Mela li kien jiġri dawn il-Fariżej kienu jaqilbu dak li nsejħulhom il-prijoritajiet. Hemm dak li huwa l-iktar importanti intuħ l-ewwel post. Dak li huwa inqas, ittek inqas importanza. Pereżempju, hawnhekk qed jgħidilhom Ġesu, ħażin għalikom intom tħobbu s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi biex jarakom kulħadd mela min iselmilkom fil-pjazzezz. Tħobbu tidru qed jgħidilhom meta għal Alla mhux dak li jidher l-importanti, imma dak li tagħmel inti fil-qaddi tad-doveri tiegħek. Tagħmlu mingħajr daqqa ta' trombi. Mela x'iridu nagħmlu aħna biex aħna ma nagħmlux l-iżbal tal-Fariżej u tweġiba llum tajna San Pawl fl-ewwel qari. Meta tagħna lista sabiħa tal-frott tal-Ispirtu. X'qalilna l-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Dawn huma d-disa' frott tal-Ispirtu, ma nħaltuhomx mad-doni tal-Ispirtu Santu, fema, kunsill, xjenza, dawk le. Dawn huma il-frott tal-Ispirtu. Naturalment, kemm il-frott u kemm id-doni jaħdmu fl-imkien fina, imma llum għandna din it-tweġiba li jagħtina San Pawl kif nistgħu ngħixu tad-dixxipli ta' Ġesu. Semmejnihom dawn id-disa' frott tal-Ispirtu. Jien nissuġġerilek int min int ipprova żel wieħed minn dawn il-frott, wieħed minnhom biss. U prova għejxu llum, ipprova għejxu man-nies ta' madwarek. U llejla tinduna kemm il-ħajja tiegħek illum kienet aħjar. Ħuti eżis, il-frott tal-Ispirtu huwa l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Nitolbu għalhekk li ngħixu dejjem fid-dawl tal-Ispirtu qaddis ta' Alla u ngħidu wara kull talba dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Nitolbu sabiex il-liġijiet li jmexxu l-Knisja
ikunu frott ta' smigħ attent tal-kelma tal-Alla nitolbu dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Sabiex ir-riċerka tal-progress u t-teknika tħares dejjem id-dinjità tal-persuna umana nitolbu. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Nitolbu sabiex min jaqa' fl-iżball ma jisfaqat oġġett ta' ġudizzju u kundanna, imma jkun mejjun biex jerġa' lura fil-għaqda sħiħa mal-oħrajn nitolbu. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. Sabiex aħna l-koll narfu n-nuqqasijiet tagħna u jkollna l-kuraġġ li nitolbu maħfra lill-Alla u lil xulxin nitolbu. Dawwa l-mulej l-Ispirtu tagħna. O Alla li tħares xemm moħbi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Atina nitolbuk illum bl-interċessjoni qawwija ta' Santa Margherita Marija Alacoque li nżomma ħarsitna fik u nfittxu biss li bħajjitna natu glorja lilek li inti msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li tkun taġita lina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġini Santa Margherita Marija niġġeddu u nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Margherita Marija Alacoque u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iktar ma ngħixu il-frott tal-Ispirtu kif smajna llum fil-liturġija tal-kelma, iktar nistgħu ngħidu b'mod veru u ta' bilħaq u awtentiku it-talba li għallimna Ġesu. Ew nitolbu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfu l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja, dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijiet ikollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fi direjn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin il-fejqan tar-ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf
Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Qalb ta' Ġesu jiena nitma' fik, għamel li mħabbtek tikber dejjem ġewwa fija. Nitolbu. It-qarbina mqazza bil-ġisem u d-demm ta' ibnek il-waħdini mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li għaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Margherita Marija Alacoque inħobbuk dejjem iżjed bimħabba safja fuq l-art u naslu filena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-festi f'Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna.
Tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna ħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġena l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffilna dnubietna. Bħalma nafru lil minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum affrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dini. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek
birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħatija għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħid u li xaħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affirna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħatija għalina. La daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Santa Margherita Maria Lacoc. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-urus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.